Iż-żjara tal-President Taljan Sergio Mattarella komplet blaqa f'Kastilja mal-Prim Ministru Joseph Muscat. Hawn ukoll spikkat it-tema tal-immigrazzjoni. Dwar l-immigrazzjoni il-Prim Ministru Muscat irrimarka kif għall-ewwel darba l-Unjoni Ewropea qed turi li iżjed kommessa li titratta l-problema tal-immigrazzjoni. Dan b'referenza għal qbil li ntlaħaq dwar id-distribuzzjoni tal-immigranti. Joseph Muscat irrimarka li minkejja fit-18-il xahar pajjiżna ma rċeviex influss ta' immigranti xorta waħda tal-għajnuna tiegħu biex tkun salvata l-ħajja. Hawnhekk irringrazzja lill-Italja għax-xogħol li għamlet biex titratta l-fenomenu tal-immigrazzjoni. Il-Prim Ministru Joseph Muscat iddeskriva żjara tal-President Taljan bħala waħda simbolika għax turi relazzjoni mill-aqwa li teżisti bejn iż-żewġ pajjiżi. Joseph Muscat qal li r-relazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi hi fuq livelli differenti mill-aspett tas-sigurtà għal dak ekonomiku. Min-naħa tiegħu il-President Taljan esprima l-istess fehma tal-Prim Ministru Muscat dwar l-immigrazzjoni. Il-fatt li l-Unjoni Ewropea qiegħda tirrikonoxxi li l-immigrazzjoni hija sfida għal pajjiżi kollha membri. Intant hekk kif intemmet il-laqgħa bilaterali, il-President Taljan akkumpanjat mill-Prim Ministru Muscat żaru l-Barrakka ta' fuq. Spikkat l-ammirazzjoni tal-President Taljan għax-xenarju li joffri l-Port il-Kbir. Minn hawn il-President Taljan żar il-Knisja ta' Santa Caterina li tinsab bis-Swit il-Berġa Taljana. Iż-żjara ntemmet aktar tard l-4 filgħaxija.